4 snin. Kif tintegri daqshekk? Ġili sibta diffiċli l-fatt li inti persuna differenti, forsi kulur differenti, avolja ħafna mill-Maltin somor ukoll ngħiduha kif inhi. Imma ġili tħassejtek skomdu? Meta ġejt kif qedtlek kien hemm ġejt fid-dinja ġdida għalija. Imma ħadimt u ipprovajt biex naf affarijiet u meta nara lura 4 snin ilu ma kontx naf xejn dwar Malta għax meta kont niġi Malta sibt vera ftit fil-kotba biex nara dwar il-Malta għax huwa gżejjer ċkejken. U imma jina daħalt fin-nies, daħalt biex nara affarijiet, kont nara l-aħbarijiet kull jum, ma kontx nifhem kollox, imma vera ftit, imma dan dejjem kont nara l-aħbarijiet u koll bdejt biex nara il-gazzetta u għalhekk u kont nitkellem man nies u għamilt ħabib fil-bidu u dejjem dan kien fi moħħ li naf x'inhu il-Malta u x'inhu ma n-nies. U ma kienx diffiċli għax Maltin huma għandhom qalb vera tajba huma ukoll they're very friendly, hospitable. U dawn huma affarijiet li għamluli biex nifhem iktar dwar Maltin u dwar Malta u ħassejt komdu wara ftit. Allahu Akbar wa'fu anna waghfir lana Sami Allahu liman hamida Allahu Akbar اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. Inti wkoll ġejtaw mhux biex tgħix biss, imma ġejt b'missjoni u għadt li kif l-ndijajt f'Malta kif Nżilt f'Malta ħassejt dik ix-xi ħaġa li ġejt fejn kellek tiġi. Isu kien hemm vjaġġ li kellek issegwih u ma kienx il-Ġermanja, ma kienx Franza, ma kienx kien Malta, propju Malta. Allura inti bil-reliġjon tiegħek, bil-qalb tiegħek, bir-ruħ tiegħek u mal-familja tiegħek, fejn trid tasal hawn Malta tiegħek? Il-mizzjoni tiegħi biex ġejt hawn u ġibt hawn il-messaġġ tal-komunità tagħna huwa xejn imma imħabba, ħabiberija, rispett, ugwaljanza u l-paċi. Dan huwa messaġġ u jekk nagħmilha qasira nista' ngħid imħabba għal kulħadd mibeda għal ħadd. Dan huwa wkoll motto tagħna u dan huwa messaġġ tagħna. U jekk ngħid li d-din hija wkoll tifsira vera tal-Quran imqaddis. Imħabba lejn umanità dan huwa missjoni tagħna u wkoll naqsmu x'nemmnu aħna u nistgħu nemmnu li m'għandniex bżonn biex niġġieldu imma bħala bnedmin nistgħu nitkellmu dwar fidi tagħna fl-imkien u nibqgħu fl-imkien. Il-differenza tal-opinjoni jew differenza ta' reliġjon, tal-kulur, dan huma mhux xi ħaġa kera, imma sabiħa għax jekk m'għandniex diversità fid-dinja, id-dinja se tkun ħafna boring għalina, xejn fid-dinja. Dejjem nista' ngħid li il-warda hija fjura sabiħa ħafna. Imma jekk dejjem ngħidu warda huwa nifisa hija fjura waħda biss, imma jekk nagħmlu ħafna fjuri fl-imkien poġġjhom hija tidher bukket l-isba, mill-isba ngħid.
U aħna bħala bit-twemmin, bil-kulur, bil-adatt differenti namlu il-buket tal-umanità li hija verament sabiħa. Inti dejjem titkellem fil-plural, aħna tajt mhux jiena, aħna rridu nagħmlu differenza. Inti qed taħdem ma' xi nies oħrajn allura u Malta x'persi tgħid aħna kull darba. Jiena ngħid aħna għax din hija meta wkoll nittolbu. Aħna nittolbu mhux pereżempju jekk aħna jiena nitlob innifsi, nitlob mhux għalija biss, imma nitlob fid-dinja kollha. U hekk dak sirt xi ngħid it has become my habit sort of, għax dejjem nittolbu l-dinja kollha, lin-nies kollha, lill-umanità kollha. Imma f'Malta jiena huwa president tal-komunità tagħna, imma il-komunità hemm xi membri oħrajn huma wkoll jaħdmu miegħi. Imma meta ngħid aħna huwa wkoll nara on larger scale għax il-komunità tagħna hija taħdem fil-200 pajjiż. U aħna ngħid li l-komunità tagħna kollha pereżempju wkoll. U meta tajt il-ħolma tiegħek li tajn tagħmel id-differenza anke bil-ftit, kif tajn? Spiritwalment jew nkella tajn innaf kun hemm xi ħadd bil-ġuħ titimgħu. X'in il-ħidma tal-Aħmadija u Malta? Aħna nagħtu l-għajnuna ta' kull forma. Pereżempju, jekk xi ħadd huwa irid biex jitkellem dwar spiritualità, dwar reliġjon, dwar soċjetà, u wkoll jekk xi ħadd persuna huwa vulnerabbli, huwa destitute, u għandu bżonn tal-għajnuna finanzjarja, nagħtu wkoll. U wkoll jekk xi ħadd huwa għandu ġuħ kif inti qed, ukoll nippruvaw biex ngħinuh bil-ikel, bil-ilma, kollox. F'Malta aħna wkoll iridu biex inkunu part tal dan il-pajjiż u s-soċjetà. Aħna ngħinu kemm nistgħu. U jekk nagħtik eżempju riċenti, President kien hemm charity fund run tal-President ta' Malta. U aħna wkoll il-membri tagħna u l-familja tiegħi morna biex nieħu sem. Mortu tiġru? Iva, mhux ġerajna imma bit-tfal imxejna. Kontu hemm? Iva, konna hemmhekk. U ma dejjem iridu biex infittxu xi ngħidu okkażjonijiet fejn imorru u ngħinu lin-nies li għandhom bżonn. Ukoll nagħtik eżempju li morna naħseb xahrejn ilu St. Vincent de Paul u hemm għamilna karità u tajna hampers u l-rigal lin-nies li jgħixu hemm ix-xjuħ. U kulħadd kien firħan u aħna wkoll ħassejna verament ferħan, aħna wkoll konna firħanin. U wkoll meta kien hemm bżonn fil-Libja għal dawk affarijiet, ukoll ipprovajna biex ngħinuhom għax għalina kif diġà qedlek li l-umanità huwa l-umanità. M'għandix klur jew reliġjon. Għandek messaġġ profond ħafna tif, meta tisimgħek titkellem u di mhux l-ewwel darba tiegħi, isek mingħajr ma trid tieqaf tisimgħek. Għandek xi ħaġa, għandek messaġġ li huwa b'saħħtu u mhuwiex faċli anqas. Għaliex il-bniedem qisu jgħix dejjem ġlieda kontinwa. Ma jħossux komdu ma' minnu differenti minnu, anka sempliċement hekk hux twil jew qasir oħxon jew irqiq. Ukoll isiba diffiċli u rrid jħossu qisu hemm xi ħaġa differenti, imma inti tmur lil hinn minn hemmhekk u mhux biss titkellem u twassal il-messaġġ imma taħdimha bidejk inti u l-grupp tiegħek, il-komunità tiegħek. Għaliex taħseb li l-bniedem għax dan huwa l-qofol u naħseb messaġġ importanti li se jkollna fil-programm kollu biex wieħed jintegra jħossu parti minn soċjetà. Jiena fl-opinjoni tiegħi pereżempju nħoss li il-passaport ta' kull bniedem huwa d-dinja kollha. Għax naħseb meta bniedem jitwielet mhuwiex ġie mwieled għal Malta biss pereżempju għall-Ingilterra, imma ġie mwieled għax qiegħed f'did-dinja. Għaliex taħseb il-bniedem il-ħin kollu dal-gwerer anka semmejt ovvjament il-ġihad li xi ħaġa li tweġġa wkoll il-komunità tad-dinja
diversi affarijiet oħra tali weġġa il-ġihad hija waħda minn għaliex hemm taħseb dal-konflitt kontinwu li l-bniedem irid iħossu skomdu qisu. L-ewwel ngħidlek li integrazzjoni hija verament importanti għax issa id-dinja saret villaġġ globali. Ma nistgħux nibqgħu isolated mid-dinja oħra. U ma nistgħux ukoll ngħidu lil oħrajn li aħna pereżempju aħna jridu biex imorru lejn pajjiżi oħrajn, imma intom ma tistgħux tiġu fi pajjiżna. Issa verament għandna bżonn biex niftħu qlub tagħna, niftħu id-djur tagħna, il-pajjiżi tagħna għax sirna villaġġ globali u kulħadd jista' jmur fejn irid. U għaddin kif diġà qed hija xi ħaġa sabiħa mhux kera. Il-punt ieħor tiegħek li għaliex isiru dawk il-gwerrer, dawk l-affarijiet, konflitti. Naħseb il-bniedem dejjem mill-bidu sal-lum dejjem irid biex ikun hu ta' fuq kollox. Imma aħna ma inħossux komdu li aħna diġà pereżempju jekk aħna xi ħaġa illum iridu għaliex m'għandix ieħor. Jekk aħna ferħanin għaliex niġġieldu u jekk dan huwa mhux dritt tiegħi għaliex niġġieled għalih. Il-bniedem naħseb dejjem irid jiġġieled għal affarijiet li huwa mhuwiex tiegħu u jrid iktar u iktar. Ngħidu li greediness u dawk affarijiet selfishness they are occupying our human souls. Għalhekk aħna niġġieldu u natik punt verament naħseb inħoss huwa sabiħ li kont niddiskuti ma' xi ħadd jiem ilu u kien jiddiskuti miegħi Islamic banking. U għedtlu li aħna nemnu u Islam jgħid li dejjem id-drittijiet tagħtu id-drittijiet lil oħrajn. Ma jitkellem li dejjem tiġġieldu għal drittijiet tagħkom. Hija differenza kbira. Jekk aħna nemnu u nippratikaw li nagħtu id-drittijiet u tal-oħrajn li huwa fuqna, pereżempju, drittijiet ta' Alla huwa nittolbu Alla u nippratikaw it-talim tiegħu u ngħixu il-ħajja skont jixtiequ. U wkoll id-drittijiet tal-umanità. Fil-umanità jiġi kulħadd, pereżempju familja, raba, in-nies tal-pajjiż, in-nies tal-pajjiżi oħrajn il-fora kollox. U jekk nagħtu id-drittijiet tal-oħrajn, kulħadd iġieled biex jagħti id-drittijiet. M'hemm se jkun bżonn biex niġġieldu għad-drittijiet tagħna. Għax jekk jiena dejjem nara li nagħtik drittijiet tal-nies madwari, kulħadd se jiġieled hekk, m'għandniex bżonn għal dawk il-gwerrer u l-konflitti, il-problema se tiġi solvuta għax kulħadd huwa jrid biex jagħti biex jieħu sem, mhux dejjem jiġġieled biex jieħu xi ħaġa. Din hija differenza kbira. Ħafna wkoll. U inti meta titkellem Atif inħossok ferħan u fil-paċi, ma jfissirx li ma jkollokx sfidi. U meta tiffoka biex tagħti, għaw ħafna jaħsbu li meta tagħti ħafna qed isek qed tnaqqas minn tiegħek, isek għandek jinnaf borza flus, għax hekk tagħti minna inti ħadd iċkien. Din hija l-verità meta tagħti? Le, naħseb le, għax hemm differenza possibbli imma le. Għax hekk inti temmen fuq Alla. U meta nemmnu fuq Alla u nagħtu xi ħaġa Alla jnuna lil oħrajn u f'moħħna li nagħtu biex Alla tagħna huwa jsir ferħan bil-qatt tagħna, ma naħsibx li l-borza tagħna se jispiċċa. Le, Alla jagħmel u poġġi ħafna barkit fuq dawk affarijiet. Għax jiena kif tgħid jiena ferħan u jiena fil-paċi, verament jiena. Sfidi iva, għandi sfidi kbar qudiemi. Jiena naħdem għal sigħat twal kuljum, imma jiena inħoss ferħan ħafna. Għax jiena naf x'nagħmel, jiena ma niġġieled għal affarijiet tiegħi, jiena naħdem għall oħrajn. U jekk inti
meta taħdem u xi ħadd isir ferħan. It-tibissima fuq il-ċuħ tagħhom meta tara. Dak huwa verament inti toħoss ħafna fuq qalbek. Din hija xi naħseb xi rigal u I should say a great asset that we all human beings should have. Inti il-fatt li tintaqa' ma' studenti barranin, però il-fatt li għati fuwa ta' reliġjon differenti, kultura differenti, sibċi xkiel biex forsi tasal biex talmu jew xejn. Le, laqqas xejn. Jina onestament ma tagħmilx differenza l-kultura, r-razza, l-reliġjoni li wieħed iħaddan. Naħseb li kienet aktar għalih diffiċli illi jiġi Malta minħabba l-fatt li ovvjament huwa Musulman. U l-kelma Musulman għada tal-lum il-ġurnata toħloq ċertu friction meta wieħed jgħid jien għandi ħabib tiegħi Musulman. Fil-fatt meta jiena nitkellem dwar għatif ma' ħafna nies jinteressaw ruhom ħafna fuq ir-relazzjoni ta' ħbiberija li għandna. Sfortunatament ħafna nies għadhom ma jistgħux jifhmu kif żewġ persuni ta' twemmin kompletament differenti għandhom relazzjoni ta' ħbiberija daqshekk tajba, relazzjoni illi kibret ma' żmien u bħal kull relazzjoni oħra sejra tibqa' tikber. Waħda mill-affarijiet li wkoll forsi setat fixklet il-latifi illi hu ġej mill-Pakistan, jiġifieri maħniex qegħdin ngħidu Libjan illi ġiew Malta. Ġej mill-Pakistan illi għandek dawk il-distanzi kbar u l-kultura tagħna hija ovvjament kompletament differenti mill-kultura tagħhom, però bħal metlek irnexxielu jintegra sforz il-karattru illi għandu. Għandek messaġġi kbar. Kif jkollok ngħidlek tagħti messaġġ lil persuni kemm Maltin u anke barranin biex aħna dejjem ngħinu biex dak li jkun mhux biss jintegra imma jħossu qalb waħda ma' ħadd ieħor. Forsi nħalli f'idejk. Il-messaġġ naħseb tiegħi huwa imħabba għal kulħadd mibeda għal ħadd. Jekk nemmnu u nippratikaw affarijiet oħrajn nistgħu insolvuhom malajr u bla xkil. Din hija u aħna il-komunità tagħna aħna nippratikaw din il-messaġġ. Din hija naħseb din il-motto u dan il-messaġġ jagħtina integrazzjoni tajba. Aħna inħobbu lil kulħadd. M'għandniex mibeda għal ħadd. Dak kien Atif, persuna mill-aktar interessanti naħseb li taqblu miegħi għal fatt li qed jagħmel sforz biex jitkellem bil-lingwa Maltija u naħseb li qiegħed jirnexxielu. Il-ġimgħa d-dieħla l-programm se jkompli ovvjament ħanlaqgħakom ma' aktar persuni vera interessanti li jgħixu fil-komunità Maltija. Nieħu l-opportunità biex qabel xejn nirringrazzja lil SOS Malta, lil Claudia Taylor Isu, lil Monique Falzon, kif ukoll il-kru tekniku ta' Television Malta li qed jassisti għal dan il-programm, lil kameraman Charles Grek u lid-direttur Godfrey Smith. Aħna nerġgħu nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Nselmilkom.